Matul il-jum ta' tnejn tambret il-mewt ta' Anton Cassar. Anton Cassar, li miet fl-eta ta' disgħin sena, kien wieħed mill-pjunieri fil-qasam tal-ġurnaliżmu Malti. Fost oħrajn wellet u kien ukoll l-ewwel editur tal-Gazzetta Orizzont, ġurnal li baqa' jikkontribwixxi fih sa' żmien riċenti. Tkellimna mal-editur attwali Josef Karwana. Anton Cassar aħna bħala Union Print li ħaġa, partikolarment ukoll jiena li llum ġurnata qed nokkupa l-istess kariga illi wellet hu, għax naturalment l-Orizzont weldu proprju hu. Hija telfa enormi mhux biss għal dan il-ġurnal. Li żgur ħossu il-tim li tref il-missieru ma' wkoll telfa kbira ta' ħabib ma' aktar mill-li ħabib kien missier l-istess li kien hemm dejjem għalina biex iggwidana tagħna l-aħjar pariri. Cassar kien mallem ta' bosta fossom Felix Aġus li ta' Cassar għandu diversi memorji. L-akbar tal-ilma li kien tani Anton Cassar kien meta qalli tħalli lil-ħadd jinqeda bil-ġurnaliżmu għal xi għanijiet personali. U dik żammejta f'moħħi u sa fejna fin fil-karriera ġurnalistika tiegħi dejjem attent għal dik it-tagħlima. Franz Girxi jgħid li għal Anton Cassar il-ġurnal kien parti mill-familja tiegħu. Anton kien isegwi kuljum il-ġurnal jien għamel 12 sena iżjed minn 12 sena editur u kull filgħodu kien iċempel kellkom problemi Franz. Il-komek u jekk innota xi ħaġa li ma toġbux fil-gazzetta ħiġbitlek l-attenzjoni imma bil-mod prudenti tiegħu. Minkejja li kienu ħafna li qalulna li Anton Cassar kien bniedem ferriħ u ċajtir huwa għadha minn żmien diffiċli wkoll. Waħda mill-nar esperjenzi ta' Cassar kienet it-telfa ta' bintu ta' żgħira. F'każjoni soċjali dejjem kien bniedem li jirrakkonta minn xi x'kien għadda, kemm dak li hu sabiħ fil-ħajja u anke dak li kien diffiċli fil-ħajja x'Anton anke fil-kitba tiegħu kien jirrakkonta kif il-ħajja ma kienx għalih wartu żgħar. Is-serje ta' fuq xogħlu dejjem spikkat. Anton Cassar kien jagħmel dejjem id-distinzjoni u jinsisti miegħek li tagħmel id-distinzjoni bejn il-fatt u l-kumment. Il-kumment il-fatt huwa sagru, il-kumment huwa liber, għax tikkumment kif tħoss inti imma l-fatt huwa dak li hu. Naħseb fil-ġurnaliżmu apparti li kien professjonali immens u anke kien ret ħafna f'xogħlu u kien pratikament jinġib ma' kulħadd.